Waqt laqa emozjonanti fil-Palazz tal-Girgenti bejn mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Bela u binta Georgia May flimkien ma' Reni u Angel minn Puttino Cares, kif ukoll ma' ċkejkna Amy u omma Valentina ġiet ippreżentata donazzjoni sostanzjali ta' 20,000 euro lill-istess għaqda. Id-donazzjoni nġabret permezz tal-attività annwali Enchanted Easter kif ukoll mill-beħ tal-figolli ġolli ta' Georgia May. Din l-inizjattiva komplet tissaħħaħ bħala avveniment tant mistenni li kull sena jiġbor flimkien familji tfal u volontiera fi spiritu ta' solidarjetà u ġenerożità. L-attività mhux biss toħloq atmosfera ta' ferħ u komunità iżda tikkontribwixxi wkoll għal kawża nobbli li tappoġġja lil familji li qed jiffaċċjaw sfidi kbar. Dr. Bela sostniet li din id-donazzjoni hija riflessjoni tal-qalb kbira ta' dawk kollha li taw semhom u li flimkien qed jagħmlu differenza konkreta fil-ħajja ta' oħrajn. Hija enfasizzat ukoll kif is-solidarjetà tibqa' valur qawwi fost il-poplu Malti Wawċi. Georgia May mill-ġdid ingrazzjat lil dawk kollha li taw il-kontribut tagħhom permezz tax-xiri tal-ġolli. Grazzi għal ġenerozità tal-Maltin Lawċin, irnexxina niġbru somma sabiħa ta' 20,000 euro mill-attività Enchanted Easter u mill-beħ tal-figolli li marru kollant Puttino Cares. Il-President ta' Puttino Cares, Angel Kuxkieri, saħqet li l-appoġġ kontinwu jagħmilha possibbli li tibqa' tiġi offruta għajnuna ta' sostenn essenzjali lil pazjenti u familji fi żminijiet diffiċli. Minnaħa ta' Puttino Cares nixtiequ ngħidu grazzi lil Georgia ta' din l-inizjattiva li rġgħet ħadet għal sena oħra. Grazzi l daw kollha wkoll li ħadu sem u taw donazzjonijiet tagħhom. Grazzi mill-qalb. Grazzi Georgia, grazzi mill-qalb.